48 naqda mhux governattiva qed igawdu minn skema ta' installazzjoni ta' pannelli solari mingħajr ħlas. Waħda minn dawn l-għaqdiet hija s-Soċjetà Mużikali Peace fin-Naxxar fejn il-Ministru għall-Enerġija Michael Farrugia għamel żjara fil-każin fejn bdew jiġu installati l-pannelli fotovoltaiċi. Il-Ministru Farrugia qal kif permezz dan il-proġett il-Gvern qed jgħin lill-għaqdiet mhux governattivi sabiex jiġġeneraw arja nadifa u anke permezz hekk jiffrankaw fil-kontijiet tad-dawl tagħhom. Għal kif kull għaqda se tgawdi bejn 12 u 24 panella. Hija importanti għax inkunu qegħdin ngħinuhom ukoll biex innaqsulhom l-ispejjeż tagħhom. Imma fl-istess ħin l-għaqdiet mhux governattivi jkunu qed jgħinu lis-soċjetà, jkunu qed jgħinu lis-soċjetà wara li jkunu ingħataw il-pannelli b'xejn billi jiġġeneraw elettriku minn sorsi notfa. Intqal kif is-sibt ingħalqet it-tieni sejħal din l-iskema ta' panelli b'xejn fejn minn awissu li għadda applikaw 22 għaqda mhux governattiva oħra. Dawn l-applikazzjonijiet mistennija jiġu evalwati isiru l-kuntratti meħtieġa filwaqt li bdew l-installazzjonijiet tal-panelli. Ma dan l-istazzjoni il-President tas-Soċjetà Mużikali Peace, Edward Azzoppardi, għal kif din l-iskema tgħin ħafna lil Gazin fi żmien ta' sfida kawża tal-imxija. Aħna bħala soċjetà din nibbenefikaw naturalment eventwalment biex ikonna traħħis anke fil-kontijiet tad-dawl elettriku. Jiġifieri dik hija l-għajnuna primarja għas-soċjetà tagħna, però anke aħna bħala kumitat nemmnu li għandna jkollha responsabbiltà soċjali anke lejn il-komunità tagħna biex inħallu arja nadifa u anke u ambjent aħjar għal-ġenerazzjonijiet li tilejn. Intant, il-Ministru Michael Farrugia ħabbar kif b'investiment ta' 150,000 euro ġew identifikati 50 slipway madwar Malta li se jkunu qed jiddawlu. Dawn se jkunu qed jiddawlu permezz ta' enerġija ġenerata mix-xemx.